Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat sostna li Malta imxiet u se tkompli timxi mar-regoli internazzjonali dwar il-qasam tal-immigrazzjoni. Dr. Muscat qal dan b'reazzjoni għar-rapport li deru fl-aħħar jiem fil-midja Taljana li l-Gvern Malti rrifjuta li jagħti l-għajnuna lill-immigranti. Allegazzjonijiet li l-Gvern ċaħad bil-qawwa kollha b'mod immedjat. Jien ħankun ċar, Malta imxiet u se tkompli timxi mar-regoli kollha miftema, mar-regoli kollha internazzjonali fir-rigward ta' l-immigrazzjoni. Għamilna hekk din il-ġimgħa u ħankomplu nagħmlu hekk u dan nissostanzjaw fatti dokumentati. Għalina irrid insostni li l-salvataġġ tal-ħajjiet jibqa' priorità. Huwa importanti biex dan ikun konsistenti dan il-prinċipju tas-salvataġġ tal-ħajjiet li jieħu priorità fuq kwalunkwe ħaġa oħra li kulħadd jimxi mar-regoli. F'intervent telefoniku fuq One Radio, Dr. Muscat sostna li kulħadd għandu jimxi mar-regoli kemm il-Gvern u kemm l-organizzazzjonijiet. Sostna li bħal dejjem Malta issostni li s-salvataġġ tal-ħajjiet jibqa' priorità. Dr. Muscat sostna li l-Gvern irid l-aħjar relazzjoni mal-Gvern Taljan. Qal li l-interessi taż-żewġ pajjiżi dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni huma identiċi waqt li sostna li l-Gvern irid li jibni relazzjoni mal-Gvern ġdid Taljan. Qal li l-Gvern irid jiċċara kull nuqqas ta' ftehim li seta' kien hemm mal-Gvern Taljan għax sostna li l-interess ta' pajjiżna u li jkollna l-aħjar rapporti mal-ġirien kollha tagħna. Hawnhekk saħaq li l-Gvern mhux se jħalli lil ħadd jinqeda b'sitwazzjonijiet biex ixerret ir-razziżmu. Dejqitna ħafna il-reazzjoni ta' xi wħud f'pajjiżna meta nqalet din il-kwistjoni. Il-reazzjoni razzista li kien hawn. Onestament ma nemminx li hemm dak il-lok, mhux ħanħalli l-min jinqeda bi kwistjonijiet simili biex irewwaħ ir-razziżmu ġewwa f'pajjiżna jew ksenofobija. Fl-intervent tiegħu, Dr. Muscat irrefera l-investiment ta' 20 miljun euro li l-kumpanija Jovo ħabbret li se tagħmel f'pajjiżna. Illi din il-ġimgħa komplejna aħna bil-ħidma tagħna fil-rigward tal-ekonomija, il-figuri juru illi l-ekonomija Maltija komplet tikber, edha tikber bid-doppju tal-qed tikber l-ekonomija Ewropea u ta' dan aħna sodisfatti immens u nħarsu l-qudiem illi tkompli tikber b'aħbarijiet anke pożittivi bħal meta kumpanija fit-telefonija importanti ħafna bħal Jovo jgħidu li jkunu qegħdin jiftħu l-kwartieri ġenerali tagħhom issa hawn Malta. Dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF, il-Prim Ministru qal li fil-waqt li nżammu l-iżjed prinċipji importanti, l-aġġustamenti li saru huma turija ċara ta' gvern li jisma'. Fejn urejna illi fil-verità nisimgħu, għamilna konsultazzjoni, wara dil konsultazzjoni għamilna xi emendi għal proposti tagħna fost oħrajn li l-kwistjoni tas-surrogacy nittrattawha separata minn mill-bqija tal-liġi tal-IVF kif ukoll aġġustajna il-punt li għandu x'jaqsam mal-anonimità ta' donatur. Dr. Muscat innota l-konfużjoni tal-oppożizzjoni li l-ewwel qalet li l-bidliet urew li l-Gvern aġġel u wara qalet li l-Gvern ma biddel xejn. Sostna li l-attitudni tal-oppożizzjoni ili tiqpa' kontra kull immodernizzar fil-liġi tal-IVF.